Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg ħabbar il-viżjoni tiegħu għall-popolazzjoni tal-pajjiż b'sitt proposti ewlenin li fihom jiġbru 3 għanijiet. Dr. Borg fisser is-suġġett bħala sensittiv ħafna u li jaffettwa lil poplu kollu. Għaldaqstant qal li dan il-pjan għandu jnaqqas il-burokrazija, jitaffi aktar sigurtà u jara li l-identità Maltija tkun imħarsa. Gvern ġdid nazzjonalista qed jippjana illi propju jindirizza dawn il-problemi prinċipali. L-ewwel għan ser ikun propju illi niffaċilitaw il-proċessi u naqsu drastikament il-burokrazija illi hawn f'pajjiżna fih dan l-awtoritajiet kompetenti. Ippropona riforma holistika fis-sistema ta' permessi ta' residenza u x-xogħol permezz ta' żewġ one-stop shops separati, wieħed għaċ-ċittadini Maltin u Ewropej li jkun responsabbli fost oħrajn għal karti tal-identità u ċertifikati ta' residenza. It-tieni wieħed għal min iħaddem u ċittadini minn pajjiżi terzi li jkun responsabbli mill-viżas, il-permessi tax-xogħol u dawk ta' residenza. Ippropona wkoll it-twaqqif ta' awtorità ġdida responsabbli mill-livelli tal-popolazzjoni. Spjega li se jkollha 3 irwoli prinċipali: il-pubblikazzjoni tal-Labour Market Research Study, il-ħolqien ta' National Capacity Plan Focus fuq il-ħtiġijiet infrastrutturali u li kollha pjan bid-bassir għal popolazzjoni brabta mal-permessi tax-xogħol u residenza huma setturi ekonomiċi. Ħabbar ukoll li Gvern Nazzjonalista jħarreġ lil ħaddiema barranin fil-lingwa Maltija. Kull ċittadin minn pajjiż terz li jaħdem b'servizz f'kuntatt dirett mal-pubbliku hemm barra ikollu jsegwi kors bażiku tal-lingwa Maltija fl-ewwel sena illi jidħol propju ġewwa pajjiżna għaliex dik hija l-iktar sena kruċjali biex min ikollu kuntatt dirett mal-pubbliku hemm barra ikollu propju in-know-how bażiku tal-lingwa Maltija. Ippropona wkoll li jitwaqqaf task force li jkun responsabbli għall-infurzaru tal-frontiera u t-territorju Malti. Din tkun skwadra speċjalizzata u konġunta bejn il-Forzi Armati u l-Korp tal-Pulizija li tkun responsabbli mill-infurzar u ripatrijazzjoni ta' persuni li qegħdin Malta illegalment u ta' kriminali barranin li qegħdin f'Malta. Għalli din l-iskwadra għandha lan ukoll twettaq ħidma speċjalizzata fil-ħidma kontra traffikar ta' droga u tal-persuni. Għalli għandu jkun hemm aktar investiment fl-infrastruttura u risorsi tal-Forzi Armati ta' Malta u l-Korp tal-Pulizija Fawdex biex ikun hemm aktar presenza, aktar infurzar u aktar serħan il-moħħ għall-familja Uċin. Spjega li dan inkludi wkoll aktar soldati u pulizija Uċin jaħdmu Fawdex stess. Ippropona wkoll li jkun hemm riforma fil-Bord tal-Appelli tal-Immigrazzjoni biex fi kliemu dan ikun aktar indipendenti, trasparenti u kredibbli. Għalli dan għandu jkun ippresedut minn maġistrat u bi proċessi li jnaqsu l-perċezzjoni ta' influenza politika.